Kif għettilkom, fis-sala l-lum maħna għanna li tħalna Sandro ta' Edin Oner, ma importax, għax hawnhekk baqgħu għaddejjin il-ħin kollu, il-ħin kollu. U diskussjoni interessanti ħafna. Fl-udjenza kif għettilkom għandna l-familji kollha li l-bieraħ sofrew minn dak l-inċident sfortunat fejn waqa' ħajt mill-blokka ta' Gwardamanġa. Fl-udjenza hemm Milenja. Ux. Mela, ħaniħu lilek, Iva. Iva, jekk tistgħu tqumu bil-wieqfa jew inti jeħa. Mela, Ok, ma importax. Jgħu residenti, jemmek, sawa. Fejn s-sound għaw ġew. Sissa għedin titkelmu fuq kif ħati provaw issolvu din il-problema u għadnu ma wasanna mkien. Aħna nishtiq nkunu nafu kif u soluzzjoni ħassir, għax, sissa għadna ma wasanna mkien nishtiq answer fuq dil-bicċa ta' xogħol, fimt? Ma ħana għamil komment fuq dawn il-familji. Hemm problema li ħadd fil-fema tiegħi ħaseb għalija li meta tiġri din ħaġa il-familji li jkunu f'dak il-post u jkollhom jiġu evakwati ma jkollhomx fejn imorru. Se din hija problema, però rrid ngħid illi wara illum stess naf illi kemm il-birħu kemm illum dal-familji ltaqgħu ma' Sandro Katkuti fl-uffiċċju tal-MDA u nirringrazzjak tal-li ltqajt magħhom ukoll u prova jgħinhom ukoll daħal fija l-Ministeru tad-Djar, Leonid, is-CEO tal-Housing u Rodrigo Galdes, segretarju parlamentari, u qed joffrulhom mill-lum sa nhar il-ħadd u din qed ngħidha nixtieq nirringrazzjahom xi ħaġa tajba ħafna, qed joffrulhom mill-lum sa nhar il-ħadd fejn joqogħdu f'lukanda mbagħad qed ħajħallsulhom il-post fejn joqogħdu sakemm titranġa l-problema. Da ma jfissirx nagħmluha ċara illi dan ħadu responsabilità tal-inċident, ma jfissirx li l-housing għandha tort jew ħadet xi tip ta' responsabilità dan. Ifhimni ma kienx hemm sistema u dawn daħlu għalija. U s'issa qisha tal-karità ngħidilha jien ma tix tkun hekk din. Fil-fatt ħa nagħmel appell hawnhekk. Il-housing se tkun qed tibbilja, se tiċċarġja il-flus sa dak il-post lid-developer stess. U aħna naqblu magħha. Okej, ġifieri qed iħallas ma taqblu magħha ġifieri. Ma ġifieri id-developer li kien involved f'dan il-każ. F'dan il-każ. Se jħallas. Le, ħatibbilja, ħatiċċarġja. Ejja, inti taqbel magħha Sandro. Mela, mhux ovvja. Taqbel. Taqbel li xi għax mhux ċara, ma ħaġa ċara. Mhijiex xi ħaġa eċċezzjonali li tibqa' li xi ħadd waqqalek darek la mank sakemm toqgħod fil-post temporanju li mhux tal-li naqblu, tal-li jekk għandu jkun naqbel miegħek u jekk id-developer m'għandux insurance, però jidher li to be fair għandu insurance għax hekk suppost ikollu insurance. Iċ-ċansi huma li mbagħad idur fuq l-insurance biex tagħmel tajjeb għal dak l-ispejjeż. Ejja nifhmu l-prinċipju. Nerġgħu mmorru dejjem lura għal punt li provokat Grace fil-bidunet. Min huwa responsabbli? Responsabbli huwa dak jew dik illi wieħed jista' jasserixxi nexus link bejn l-akkadut dak li ġara u min ipprovoka dak l-akkadut. Pereżempju, jekk inti għandek klient żviluppatur illi qabad bennej mhuwiex liċenzjat, meta l-liġi ta' Malta tajt ċaru tont li l-bennej irid ikollu liċenzja, allura jista' jkollu problema. Jekk inti jiena bħala perit nagħti direzzjoni illi teknikament għalkemm għandi l-intenzjoni tajbin, però teknikament tkun dajfa, allura ċertament jiena rrid nerfa' responsabilità. Jekk jiena bħala perit nagħti direzzjoni tajba, però dik id-direzzjoni ma tiġix implementata għaliex is-site manager ma kienx fuq il-post jew ma tax każ, allura ċertament huwa is-site manager li jrid iġorri responsabilità. Jekk jiena nagħti direzzjoni tajba, is-site manager jinsisti li dik id-direzzjoni sseħħ, però l-kuntrattur jiġi jaqgħu jqum, allura mbagħad ir-responsabilità tmur il-kuntrattur. U allura inti trid qabel nibdew ngħidu dak u ieħor, wieħed irid jagħmel evalwazzjoni analiżi ta' sitwazzjoni sħiħa qabel ma jkun jista' jasal għal konklużjoni. Dan huwa prinċipju fundamentali illi ċertament ma nistgħux niddipartixxu minnu. Ok, mela, Andrea, fuq l-infurzar. Eżatt, l-infurzar hija waħda mill-għax ħafna mill-liġijiet qed ngħidu bidla. Għax intu qed tagħmlu regoli ġodda, ġdid qed tagħmlu regoli ġodda. Assi li hemm u qed jiġu nfurzati. Mela ħalli nispjega ftit. Qed jiġu nfurzati. Ħalli niġu għar-regola. Qed jistaqsik qed jiġu nfurzati. Sur Kallus, ħalli l-ewwel nifhmu x'inhuma regoli. Le, mhux tifhem x'inhuma regoli. Spjegajt fit-tul fil-dak li għamil. X'inhuma regoli li kopru nies? Mela spjega li il-mistoqsija tiegħi hija differenti. Il-mistoqsija tiegħi mhux x'inhuma regoli,
naħseb kellim ġadwar, qed jiġu ir-regoli li hemm bħalissa bid-difetti kollha li hemm fihom u veru hemm ħafna difetti kbar. Imma anke ir-regoli li hemm qegħdin jiġu infurzati. Qed jiġu infurzati wieġbu ftit. Hija le mhux jew salim extern. L-ewwel appuntu, hekk dik mistoqsija relattiva. Mela l-ewwel rridu nifhmu x'inhi r-regola. Mela illum għandek regola inti li kull kontrattur li qed jeżegwixxi xogħlijiet irid ikollu polza ta' assigurazzjoni, insurance sa minimu ta' €9,000,000. €9,000,000. U dik mhix hemmhekk biċċa karta. Ċertament, dawn l-inċidentijiet li nisimgħu bihom, jekk kemm il-darba l-akkadut huwa dovut minħabba xi nuqqas li tista' tattribwih lill-klijent jew inkella lill-perit jew lill-manager jew whatever, għaliex int l-ewwel trid tara min kienet fault. Permetti li ftit. Jekk titkellem fuq ħaġa ħafna iktar sempliċi, meta persuna Andre minn hawnhekk biex tiddibatti u qed jara il-konsenturi f'daru, meta persuna qed tara il-konsenturi fid-dar tagħha. Taqbad it-telefon u ċċempel u tgħid jiena qed nara il-konsenturi hawnhekk. Hemmhekk qed jiġu nfurzati ir-regoli. Dik hija l-mistoqsija, issa noqogħdu nitkellmu fuq l-akkadut u mhux akkadut. Missing the wood for the trees, literalment. Naħseb it-sonni fer li nifhmu xulxin. Mela, l-insurance inti tista' tiskatta. Ma tistax taqbad tgħidu isma' ġbin. Tini għandek spejjeż agrazzi tal-argument 50-60 elf euro li inkludu l-kirijiet li wieħed kellu jmur f'dak il-perjodu, li inkludu l-bini ta' ġdid, eċetera, eċetera. Biex insurance tiġi rilaxxata, hemm proċeduri tajjeb jew ħażin. Issa, il-liġi llum taħseb dwar arbitraġġ. L-arbitraġġ, iva, issa jekk hemm metodi oħrajn fejn xi ħaġa, jekk hemm staqsejtek. Jekk hemm metodi oħrajn. Jiena dwar xi ħaġa differenti staqsejtek. Jekk hemm metodi oħrajn illi wieħed jista' jirrilaxxa l-flus aktar malajr, ejjew nitkellmuhom. Meta persuna tara it-trabijiet, meta persuna qed tgħix f'daħna ta' trab kif hawn ħafna Maltin qed jgħixu fihom. U jċemplu jgħidu jiena ma nistax ngħix iktar kontinwament f'dan it-trab. Hawn in-nies qed isofru minn problemi kbar ta' saħħa mentali u fiżika. Meta qed jiġru dawn l-affarijiet u tiċċempel l-awtorità qed tittieħed azzjoni tixtieq tgħid issa fuq insurance u mhux insurance, mhijiex dik il-mistoqsija. Hawnhekk, sorry, hawnhekk, Andre għandu raġun, hawnhekk Andre għandu raġun u l-BRO għandha jkollha ħafna aktar riżorsi milli għandha għaliex ma jistax ikun illi jekkaw minnu cowboy u ma jinteressax minn maġembu, minn ta' maġembu, ma ċempix il-BRO u dak il-ħin stess jiġi minnu fih il-persuna inkarigata biex twaqqaf dak il-xogħlijiet. Hemmhekk jiena with you all the way, Andre. Il-mistoqsija di Robert, jew ma taħsibx li ħarġu wis permessi f'daqqa u l-BRO spiċċat. Hemm bżonn nirriżolvu. Inċafal sadara ma ħajt ma tax kif se taqbad tikkontrolla. Kif qed tgħid, dik hija l-problema strutturali. Ħana mela ċara li din qalili u vera, mhux qed inti m'intix qed titkellem fisem il-BRO biex niftaw inti konsulent tal-gvern. Imma le, ma ġifieri inti konsulent tal-gvern. Jiena naħseb, ħanilek x'naħseb. Jiena naħseb illi kull persuna f'Malta għandha tkun taf illi jekk qed tara illi x-xogħol jew tissospetta li x-xogħol mhux qed isir sew, għandha dritt. Tmur sal-lum il-Building Regulations Office, għadha pedada tkun awtorità. M'għandix għalfejn tmur, Robert. Iċċempelu jiġu, għalfejn għandha toħtu. Post il-building jiena. Toħ ċans ħajspiċċa. Tmur il-Building Regulations Office. Mela, il-liġi llum tgħidlek illi inti tista' tmur il-Building Regulations Office. U jekk kemm il-darba hemm suspett illi jew il-method statement mhuwiex up to standard, jew ix-xogħol mhuwiex skont dak il-method statement, il-direttur tal-Building Regulations Office għandu is-saħħa legali jekk mhux l-obbligu illi jwaqqaf ix-xogħlijiet. Issa, dik illum jista' jkun illi huwa ta' anteċedentement illi there's much more to be desired minħabba il-kwistjoni li semma Sandru minħabba tar-riżorsi. Nerġa' nirritieni. Il-gvern huwa kommess biex jekk alla jrid fil-xhur li ġejjin ikun hawn awtorità ġdida propju biex tkun tista' tinforza. Id-drittijiet mela n-nies tajjeb li jkunu jafu illi id-drittijiet primarji tagħhom huma illi jekk jaraw illi x-xogħol mhuwiex qed isir skont il-method statement. Jekk huma jafu li saru xogħlijiet u ma rċivewx condition report, jiġifieri m'għandhomx f'idejhom
mill-perit tal-parti l-oħra, il-kundizzjoni tax-xogħol tagħhom, il-kundizzjoni tal-appartament tagħhom, għandhom dritt jitolbuh. Jafu wkoll, illi jekk kemm il-darbu m'għandhom il-ħsara, għandhom id-dritt illi jitolbu kumpens. Sallum diġat illi il-mod kif inti iġġib il-totjel il-konsens huwa permezz ta' arbitraġġ. Arbitraġġ hija xi ħaġa li għalmenu on paper hija aktar faċli mill-qorti. Jiena ngħid jekk Alla jrid, la darba jkun hemm l-awtorità l-ġdida, il-liġi għandha tinbidel biex ikollna metodi ta' kontestazzjoni, jiġifieri fejn wieħed imur literalment jagħmel il-każ tiegħu. Arbitraġġ jekk jitkellmu fuq il-ħajja tan-nies tawlek li l-post ma jinżilx fuqek u jitfnek ħaj. Jekk tkun mejjed, x'arbitraġġ ħa tagħmel. Mela, l-arbitraġġ arbitraġġ u inxurit. Għalhekk qed titkellmu fuq ħaġa. Imma tikkonkludi, Robert, għax vera tieħu fit-tul. Sorry qed ngħidlek hekk, ma vera tieħu fit-tul. L-arbitraġġ arbitraġġ. Ok, malaj, Robert. Jekk inti trid tikklejmi għal flus għax għandek il-ħsara reali, materjali, mhux kwistjoni ta' periklu health and safety. Trid tmur l-arbitraġġ. Ġifieri jekk jiena għandi danni għax inkisir l-ħajt biex jiena nġib lura dawk is-6,000 euro, jekk ma hemmx ftehim a priori trid tmur qudiem arbitraġġ kif inliġi llum, jista' jkun li hemm lok fejn wieħed jimmiljora. Imma, importanti, jekk qed isiru xogħlijiet illi dawk huma ta' dannu ta' saħħa u sigurtà, dak li jkun għandu jirrapporta immedjatament jew il-Building Regulations Office jew l-Occupational Health and Safety Authority u dawn iż-żewġ awtoritajiet għandhom min issa, jekk għal rrid il-ġimgħa dieħla jkollhom aktar poteri, però għandhom min issa iwaqfu x-xogħlijiet. Ok, mhux poteri għandhom bżonn nies, u Austin jista' jgħidlek illi m'għandhomx biżejjed nies. Raymond, Raymond huwa l-persuna li l-bieraħ waqalu l-ħajt tad-dar u raħ jaqgħu qudiemu. Tkellem Raymond, grazzi tal-li ġejtu. Netlis fil-mużemmir xi ngħidlu li għalih bil-qeda hemmhekk vordi l-teorija ma jiġix jara x'ikun qed isir. Huwa faċli. Huwa faċli toqgħod tikkummenta u tajta prattika m'għandek xejn. Kieku ġejt ħdejna tara lil blat, taf li l-blat intek iżidlu naqra l-ma miegħu blat fil-brackets, jiġi tafal. Taf li kif il-lestu aħna. Le toqgħodx issa dawwar rasek. Il-blat li jem jekk inti titsejjaħlu blat, jekk titfalu l-ilma, tista' tagħmel il-pasturi bih. Ħdejna mgarax, taf biex nqatta l-istess blat. Mux għaskenaw xajdulu, għaw il-gerbija jew il-martel, bil-baqqo namlu, għaraġ blibxie. Zom il-mikrofon maħalqek, Raymond. Bil-baqqo namlu emmek il-garaġ daħlu ta' maġabna, jekk iġib il-filmat ta' d-dar forsi jider il-garaġ, dak huwa bil-baqqo nijat, għaraġ saħħem, issa, jekk daw ħajkoplu u jirranġaw. U ħajja jkompleta, ħajja jkompli ħaffer, għadda biħsabu jinżel zaw solari, kull modu nizzel solar. Issa killa stolna li jenna ma nafx kif ġej u ħajkompli niżel solari uħor. Taf li mux fuq il-blatija edha naħatana fuq konkos daqsek kieda galletta. ħat minn komma l-esaq. Robertu għal-konsulent li kien jieġi naqra bil-BMW u bil-Mercedes. All right, Ray. Għat tamillu għand il-fili għaddejjien jena. Najdlu għand il-fili għaddejjien jena kien jammel s-sadak daqxej grounding u għanna għaddejju lek. All right. Il-fili għaddu, tsokta suffarina minnom kienu. Is-suħra, xaħġa l-gvern. Aħna nħorġu għalihom barra fuq il-baħar daw li jiġu bid-dajes inħednu għalihom, intu għom saqaf, intu għom jieklu, aħna jenna. Fuq 45 sija jikol marqat sija f'dik is-sija ħlomt meta l-ħajt beda jaqa'. Ħadd ma jiġi mill-gvern mela lil barra lin. Mmorru nħorġu għalihom inġibuhom. Da ġa minn barra minn pajjiż Arbi u il-but tiegħu qed intelek. U li jenna għalella barra, intom għaraw sa tamlu. Ok, Raymond, ma nerġa' ngħid li l-lum urrit ngħidha dil-Ministeru s-Segretarjat Parlamentari ta' Rodrigal Desta Housing. Il-gvern ikun minn ikun issa ta'. Hija le, ma fil-każ tagħkom ir-ranġa, sa xi nkun fair. Taf kemm l-uffiċċju mort qatt ma mur daqshekk uffiċjini f'daw il-45 sija. Ma m'intix tara di jara fejn morru jduru. U la flus, il-flus li tagħmlu ma hawnhekk nirringrazzja lill-kejtanti, il-Kunsillir tal-Pjata u l-Sintja.
u kull min jenna. Ikkonkludi, Rejna. Imma l-gvern li aħna nħennu l-qodu natu l-flus l-barranin. Ħara slaw. U natu l-flus l-barranin. Kif għal-Malti ċittadin? Ok, għamiltu l-punt. Imma għamiltu daqsek. Ivi. Fimniħ il-punt. Mela, alright, ok. Mela, Andre, kon se tgħid ħaġa fuq Robert. Mela, jena l-avukat perit Mużumeċi ma nafux personalment, mandi xej kontrih. Però jena ikolli hawnhekk qed bħala konsulent tal-gvern tħassibna ħafna. Għax Mużumeċi huwa wieħed mill-ikbar avukati u periti għall-iżviluppaturi. Ġifieri hawnhekk tibda turi s-saħħa u l-poter strutturali, ġifieri in-nies li qed jagħmlu u li qegħdin jagħmlu l-abbozzi tar-regoli u l-liġijiet f'dan il-pajjiż huma l-istess nies li qed iġibu eluf ta' euro jekk mhux miljuni minn fuq dan is-settur. Il-punti mhuwiex jiena personalment ma nafux, imma strutturalment għamil statement irid jispondi. Wieġbu. Għax nixtieq nieħu ftit. Azzardata di l-akkuża, azzardata. Perit? Jiena avukat. Ċertament għandi liċenzja biex naħdem kemm perit u kemm avukat. Naħseb jien għandi dritt naħdem ukoll f'tal-pajjiż. Mela, ċaħadlek id-dritt tiegħek, jien qed ngħidlek kif inti tista' tagħmel il-flus minn dan is-settur fil-waqt li fl-istess kien qed tagħmel il-liġijiet dwar dan is-settur, dik hija l-punt ma x'qed ngħidlek ma taħdimx. X'inhu l-punt? Mela min jagħmilhom? Min għandu liġijiet għandu jagħmilhom xi ħadd indipendenti. Mhux xi ħadd ma jkunx avukat, mhux xi ħadd li l-miljuni qed jagħmilhom minn fuq il-kostruzzjoni. Iva ma tridx jaħasseb hija d-diċenza bażika politika. Dak ir-raġel. Isimu l-Grace, please, Andrea, okay. Dak ir-raġel huwa muġuħ. Tajjeb, u jekk vera mhux qed niddubita li ħadd mill-awtorità ma marx fuq il-post. Isma' ma marrux fuq il-post immenuhom, issa jrid inkun fair fuq għadi. Imma stenna. Imma mmur fuq il-post u nara. Ma m'għandux imur Mużumeċi laqqas huwa konsulent tal-gvern. Mużumeċi sorry. Mhux hekk. Jingħad l-awtoritajiet. Eżatt. Missom kienu l-ewwel nies fuq il-post. Takat, mhux għal Dr. Mużumeċi. Sewa. Ġifieri. Mela, sinjurejti. Mela, aħna bażikament biex wasalna fejn wasalna llum biex forsi nieħdu l-postijiet mill-Planning Authority. Mill-Housing Authority, sorry, kulħadd tajjin. Biex wasalna fejn wasalna, ovvjament kellna inniġġieldu aħna li għal-ħaġa, induru le minn ċemplu law, batu li ġivi għaxħana konna tinkellmuhom. Alright, ħadna. Mux fair, ġifiri, kif il-listrina da? ħadna hotel, alright. Għalu l-postu, mux tortiju. Ija, tu bifer l-MDA, il-kemm il-biraħu kemm l-lum il-taqo maħħom, tinkun, imma stil ġifiri, imma da mux Sandro tandu jgħamela, jisu xie karita, di jisu xie karita, ġifiri. Li sibna l-xaħat sabilom fen juqodu, għajja. Ma vera, mela. Sorry, aħna kifet kontet najdilkom biex wasanna fej wasanna, Kenna inċemplu, nibatu li emails l-emmulaw, kif jaf kulħadd morna fej Sandro tal-MDA, kien ippuxjana ħafna fi situazzjoni. Ok, kena hotel dal-lej, wasanna fija f'nofs-il-lej fit-3 ta' fil-ħodu imqajmin fit-8 qegħdin barra mill-hotel, ġifieri imnalla kienu huma, morna tal-insurance illum, imnalla kienu huma xtawna puxjatura kbira ħafna. Minn hawnhekk nixtieq ngħidilhom grazzi tal-elmo, minn hawnhekk nixtieq ngħidilhom grazzi kbira għax għamilna kważi 3 sigħat ma' ġenbhom u għenuna ħafna mill-5 sa' 7. In the meantime, nixtieq ngħid grazzi ħafna lil tax-xogħlijiet tiegħi u toħti tal-ST u tal-Cavendish tal-għajnuna u tad-days off li qalulna kemm nistgħu nieħdu u is-sindku tal-Pjetà, il-Sintja tal-Ħamrun li għadha kif telat bħala x'ismu. U grazzi ħafna lil kulħadd. Però nixtieq li fl-aħħar ikollna riżultat li bej Monday u Tuesday aħna jkollna fejn noqogħdu. Għax fl-aħħar mill-aħħar x'in nieħtlu fil-verità nkunu nafu li ħanieħdu. Ħanibdew nagħlu, eżatt.
ħanibdew nagħlu, aħna nkomplu nsegwu. Irrid nieħu l-Austin u l-Michael, mela, Austin ħanibda minnek, għax inti semmejt li tal-perit, ġifieri l-perit qatt ma rajtu inti ma. Le, tu prefer għax kumbazzjoni fil-break kienu minn għalli. Jiena personalment qatt ma rajt periti fuq il-post. Per eżempju, ta' ġej għamil condition ta' qabel ma jibdew ix-xogħlijiet, ġiġu f'dott ieħor, għamel beda jiġbed li tratti, u mbagħad il-periti ferma il-karta. Meta ċempirtilhom il-periti kollha jirrisponduni l-emails u jagħmlu kif għatlek kien hemm periti tal-affarijiet tagħhom. Fordi to be fair, jiena personalment fiżikament qatt ma rajthom fuq il-post. Jiena xi jista' jkun li ġew ma kontx hemm jien, biex ikunu fair. Imma li nixtieq ngħid huwa dana, napprezza ħafna x'qed tajt u nispera li kollox jiġi implementat. Il-problema hi wkoll kif qal Sandro. Meta jiena rajt il-konsenturi u ċempirt il-BRO, ħadd ma jirrispondik. Swieqi l-akbar problema li għandna. Tant kemm iċemplu, ħadd fatek tiġi fuq il-swieqi page tagħna u mhux tiegħek fis-sens tal-komunità tagħna, kollha tarhom jikbu, isma' inutli ċċepp, inutli tagħmel, għalhekk għadlek ringrazzjajt il-police station tagħhom kunsill lokali tagħna bir-riżorsi minimi tagħhom jippruvaw jigwidaw x'tagħmel. Li xtaqt ngħid plis tal-aħħar huwa li rajt li mhux biex nikkritika l-liġijiet il-ġodda u dal-affarijiet. Inti semmejt li hemm $900,000 mill-kuntrattura. Garanzija. Issa, dawn in-nies li waqalhom il-ħajt pereżempju l-bira, għaxiex m'għandux mal-ewwel awtomatikament jiska. Qed nissuġġerixxi ta' Jiena kif diġà għadt, jiena naħseb illi għandu jkun hemm l-ewwel mekkaniżmu biex tinstab ir-responsabilità kemm jista' jkun malajr, ċertament min se jkun proċessat għandu drittijiet ta' due process. Tista' timmaġina jiena bikki ta' 8 snin barra. Iva. U għandu jkun hemm, jiena ngħid flok arbitraġġ għandu jkun hemm għalmenu l-idea tiegħi tribunal bħal Planning Authority illi jassenja ftit numru ta' seduti u jagħti il-riżultat kemm jista' jkun. Irrispondi waħda di Robert, se teżiġu li bil-liġi ġdida jiżdiedu r-riżorsi u jkun hemm aktar nies iduru ħalli jaraw li kollox qed isir kif suppost. Qed nesiġi, naħseb il-Prim Ministru on record fejn qal illi huwa kommess illi ġala darba titwaqqaf l-awtorità l-ġdida jekk għal jrid fil-xhur li ġejjin din se tkun beefed up. Ġifier dan mhux qed ngħidu jien m'għandi l-ebda poteri eżekuttivi. Jiena nista' nagħti parir tekniku jew legali, però fl-aħħar mill-aħħar il-politiku. Inti tal-parir li jiżdiedu n-nies iduru biex jaraw li kollox hu sew. Jiena waħda mhux l-unika issue, però waħda mill-issues illi r-riżorsi jridu jissaħħu. Ġifieri jekk ir-riżorsi ma jissaħħux, inutli niktab il-liġijiet tajbin fuq il-karta li jekk ir-riżorsi ma jissaħħux, ikollna mankanza. Għalhekk, mela qed naqblu għalmenu fuq dik. Grazzi ħafna tal-li kontu magħna, nirringrazzja ħafna lil Austin u lil Paul, il-Michael, il-Perit, il-Grace Borg, lil għadi ħaġa sabiħa li qed nara issa li ħadu bidejn xulxin, il-Sandro Katkuti President tal-MDA, il-Robert Muzumeċ u l-Andre Kallus mill-Graffiti. Nirringrazzja. Please, għamlu subscribe. Għax ma tagħmlu subscribe mhux se jħalluni noħroġ minn hawn. Illi diġà 4 ijiem hawn maqful ġo din il-kaxxa u ma nafx kif se noħroġ. Qalu li jekk xi ħadd jaffa subscribe jinfetaħ lil bib. Please ħafsu subscribe għax se nibqgħu ġew inkella, please. Malajr. All right?